naħseb tafu x'inhu bal-klor wieħed li jaħdem fid-dajjes. U qallu, Mister, qallu toħodni sa dik l-iżola, qallu għax għandi bżonn immur hemmhekk bil-baħar. U l-bal-klor qallu mela le, Sinjur, qallu jiena dak xogħli. U tela fuq id-dajsa s-Sinjur u flimkien bdew mixin. U għat li kienu qegħdin fuq id-dajsa, da s-Sinjur qabad konverzazzjoni mal-bal-klor. U qallu, allura inti ma tallimx skola? Għabez dal-bal-klor qallu leħi, qallu jiena minn mindu kont għadni żgħir, qallu dejjem ma' missieri, dejjem naħdem fid-dajsa, qallu le ma tallimx skola. Għabez is-Sinjur qallu xi tlift li ma tallimx skola. Mela għadda ftit ta' ħin u beda l-maltemp. Id-dajsa bdiet tiela u nieżla u tiela. U f'daqqa il-ħin il-bal-klor qallu, Sinjur, qallu int tallimthom? Qabes is-Sinjur qallu leħija, qallu jien dejjem nistudja. Qabes il-bal-klor qallu ħażin qallu ma tallimx tom, għaliex qallu xi tlift, għaliex qallu għax ħanerqu. Fil-ħajja, it-titlu ta' mela għadhom ma bedix il-YouTube. Il-YouTube għadu ma bedix. Inkella, ma se tagħmel sens, hi dak li għadt. 5, 4, 3, 2, 1. Nilqaw il-daw kollha li qed jismawna u qed jarawna mill-Knisja ta' River of Love. Għadni kif kont qed nagħtihom storja fuq is-Sinjur u fuq il-bal-klor. Is-Sinjur jaf ħafna skola, il-bal-klor jaf ħafna jom. Meta ġew fil-maltemp, il-bal-klor qallu għal xejn studjajt għaliex kien tant maltemp li kienu se jerqu. U din l-istorja bdejt biha u għattilkom. Għax fil-ħajja irridu nirrealizzaw illi ma nistgħux ngħidu jien tajjeb għax jien avukat, jien tajjeb għax jien tabib u bħali mawx. Jien tajjeb mhux bħal dak għax biċċa xi ħaġa u dak jaħdem fil-Londri li ieħor jaħdem seftur. Kieku min se jnatfilna? Kieku min se jaħslinna l-ħwejjeġ? Il-mulej għamilna kollha perfetti li kollha kemm aħna tagħna xogħol fil-ħajja, fis-soċjetà biex nikkumplementaw il-xulxin. Imma l-bniedem li jaf ħafna għax forsi tallem ħafna skola, ħafna drabi, iwaqqa lil min ma tallimx u jaħseb li hu l-aħjar. U nafu li l-kelma talla tajdinna li l-mulej huwa opposed kontra dawk li huma proud, dawk li jaħsbu li huma xi ħaġa u jagħti l-grazzja lill-omli. U apparti hekk, mhux dik biss, meta naraw li wara kollox fil-maltemp veru kellha bżonn jom, l-bal-klor u lanqas is-Sinjur. Għajdli xi ġifieri, ma kien dak kollu li kienu jafu għamlu biżżejjed, għax kieku daw vera erqu, u kieku daw vera mietu, u kieku daw ma kellhomx il-Kristu fil-ħajja tagħhom. Fejn se jmorru? Kienu kun għal xejn bla Kristu illi wieħed jom għax jispiċċa fl-eternità fl-infern u jkun għal xejn li bniedem bla Kristu kellu ħafna skola għax jispiċċa investa fix-xejn. Il-kelma tal-lum l-aħwa jisima inkunu ankri fil-maltemp. Intom tafu bħali li mhijiex faċli din il-ħajja u l-ħajja tagħna kollha tluħ u kollha nżul. U rridu naraw kemm aħna verament kapaċi, mhux bil-ħila tagħna, bil-ħila ta' Kristu għax u biss l-ankra hekk tgħidilna l-kelma talla. Inkunu nafu kemm kapaċi nelbu l-maltemp biss fil-mument tal-mewġ, fil-mument tal-awġ. U llum bil-grazzja talla se ngħidilkom ftit tips li l-kelma Bibja titkellem fuqhom fuq kif għandna nkunu ankri fil-maltemp, però qabel ma nkompli nixtieq ngħidilkom ħaġa. Mela dan il-messaġġ oriġinarjament kont qed nippreparah għall-laqgħa tan-nisa nhar il-ġimgħa. Tafu li nhar il-ġimgħa se jkolli laqgħa tan-nisa u kont qed nippreparah anke llum wara nofsinhar
u għaddejja u nikteb għall-laqgħa tan-nisa. Intom tafu li l-kelma tal-Alla tajt in-naċ tiegħi jisimgħu leħni. U fl-ispirtu tiegħi jienu nippreparah u nqattaħ imma l-mulej ħassejt. Inti taħseb li dan il-messaġġ tajtulek għan-nisa biss. Mela jien l-irġiel ma nħobbhomx ukoll daqs in-nisa. Mela jien l-irġiel ma rridhomx jisimgħu dak li jiena qed nagħtik biex inti titmagħhom. Ġifieri qatt imma jien ippreparajt għall-women's meeting għal nhar il-ġimgħa. Immur dak il-ħin inkellem il-pastor, għatlu wara x'ħassejt fl-ispirtu tiegħi, hekk u hekk mu. Ħares lejja, tajjeb għalli kien it-tlieta ta' wara nofsinhar illum. Il-lejla fidejk. Għatlu very nice. Għatlu glorja l-Alla, it-timing tiegħu. Għatlu mulej fil-women's meeting u vera ħassejtu ċar jurini fl-ispirtu tiegħi il-women's meeting irrida għax-xirka għax il-mulej jieħu pjaċir li aħna nixxirku fl-imkien, nitkellmu, nitħaltu fl-imkien u għat-tifħir tal-poplu tiegħi. Għax il-mulej jgħix fit-tifħir tal-poplu tiegħu u ħalli ħanamlu, ħanitħaltu fl-imkien, ħaniklu, ħanixxirku, imma ħanieħdu pjaċir l-aktar bit-tifħir għax hu dak li jixtieq minn għandna li napprezzawh b'dak il-mod. Għalhekk il-kelma kienet appropjata għallum għax I'm sure li hawn ħafna rġiel li wkoll għandhom bżonna kien fermakom l-irġiela l-mulej illum. U għalhekk se nibda ftit tips ta' kif għandna nkunu ankri fil-maltemp. L-ewwel ħaġa u hija importantissima ħafna li fil-ħajja ma nistgħux nibbażaw la fuqna nfusna u laqqas nistgħu nibbażaw fuq il-bniedem. Kif tafu intom il-kelma tal-Alla tajt misħut dak li jafda fil-bniedem imma mbierek dak li jafda fil-mulej. Mela jekk vera rridu nkunu ankra bħal mu Kristu, l-ewwel ħaġa li rridu nagħmlu fiduċja assoluta mingħajr domandi u mingħajr dubju f'dak li qal u fil-wedid li qal il-mulej. Min jixtieq jikteb tista' tiktibha fiduċja sħiħa fil-mulej. In-nies għandhom fiduċja sħiħa anke f'biċċa bqajliet meta jsifru aħna bħalissa, ovvjament is-sajf u tisma' ħafna nies jsifru, jafdaw biċċa ajruplan u jafdaw il-pilota li se jwassalhom għad-destinazzjoni bniedem ma bniedem ma nafdawx il-Alla. Il-pilota stess l-aħwa huwa dak li jafda fl-istrumenti tiegħu. Għax meta jkun il-maltemp, meta hu jkun qed isuq l-ajruplan u meta jkun id-dlam u ma jkun qed jara xejn. L-unika ħaġa li jkun qed jara hija sempliċiment l-istrument tiegħu li jkun qed jimxi u jurih li għaddej fid-direzzjoni ta' faċċata. Mela jekk il-pilota jafda daqshekk l-istrument tiegħu jispera falla li jasal fid-destinazzjoni tagħna tiegħu, għaliex aħna bħala Kristjani ma jkollniex dik it-tip ta' fiduċja li pilota jkollu fl-istrumenti tiegħu u aħna jkollna fil-pilota stess ħalli nimxu l-qoddim. Kemm hi xi ħaġa sabiħa meta Alla jara l-fiduċja tagħna għax bekk u jkun jista' jaħdem fil-ħajja tagħna ħanimxu l-qoddim. Ħanibda l-ewwel skrittura l-aħwa nitlobkom li taqrawha u tisimgħuha James 1:2-3. Ġagbu wieħed tistgħu tiftħuha ħalli intom mhux temnu lili imma temnu ovvjament l-iskrittura u nitlob l-Alla li din il-kelma tinżelek bħal balzmu fl-ispiritu tagħkom, li din il-kelma intom tifhmuha, li widnejkom ikunu miftuħin għal dak li qiegħda ngħid u mhux jiena ma l-ispiritu tal-Alla qed jitkellem ġo fija. U għalhekk naqraw l-ewwel skrittura għax il-kelma tal-Alla hija dik li tbiddilna. Ġagbu wieħed 2-3 l-aħwa sibtuha. Ħuti, għoddu kollox b'ferħ meta tħabtu wiċċkom ma' kull xorta ta' tiġrib, għax għandkom tkunu tafu li t-tiġrib tal-fidi tagħkom iniżżel is-sabar. Ħafna drabi fil-ħajja tagħna nibdew insaqsu aħna, imma jien x'għamilt ħażin biex kelli ngħaddi minn dan. Imma jien għaliex għaddej minn dan il-maltemp fil-ħaj waħda wara l-oħra ma jieqaf qatt imma x'inhi jien ġara għaliex, mulej għaliex. Iktar milli nsaqsu mulej għaliex, il-kelma tal-Alla qiegħda tallimna l-aħwa illi t-tiġrib li aħna ngħaddu minnu propju iġib dak is-sabar dik il-virtu, it-tiġrib tal-fidi
li huwa importanti għaliex fl-istess ġagbu wieħed vers 3 jgħidilna ħallu li s-sabar li importanti li konna sabar u mhux kollox blaġla u kollox dak il-ħin ikollu l-milja tiegħu fikom biex tkunu perfetti u sħaħ bla ma jkun jonqoskom xejn. Minu perfett? Aħna? Il-mulej? Mela l-mulej jgħidilna li bil-fors irridu ngħaddu minn ċerta gwaj fil-ħajja tagħna, bil-fors irridu ngħaddu mill-maltem fil-ħajja tagħna għax huwa dak il-gwaj, dak il-maltem, dak il-mewġ u dawk il-problemi u dik l-esperjenza li lilna iġibinna s-sabar u jirraffinana u kif qed jurina l-mulej fil-kelma tiegħu hija propju permezz ta' dak is-sabar li kollu l-milja tiegħu fina biex inkunu bħal mulej perfetti u sħaħ bla ma jkun jonqosna xejn. Smajtu għal-kelma. Bla ma jkun jonqosna xejn. Mela anka meta ngħaddu mill-maltemp, anka meta ma ngħaddu mill-lawġ fil-ħajja tagħna, il-kelma turina li aħna ma jkun xorta jonqosna xejn. Għaliex wans li naqbdu mal-ankra, li l-ankra naturalment iżomna dejjem fil-wiċċ tal-maltemp li hu Ġesu Kristu, li jkollna fidi sħiħa fil-kelma tiegħu u anka fil-wediet li hu jgħidilna, allura ma jkun xiex jonqosna xejn. Għandna l-fejn nħabbru rasna f'kull ċirkostanza l-mulek jgħidilna din. Naf li easy miex, imma possibbli, għax għandna l-Alla tal-impossibbli. U t-test tal-fidi tagħna fil-maltemp, u mhux meta l-affarijiet ikunu sewwa, juri fina dak li bl-Ingliż jgħidulu endurance, jew dik ir-reżistenza kemm aħna verament sodi bħala Kristjani fil-mulej. Kulħadd jista' jgħid li hu Kristjan, imma anke l-kelma il-Malti jgħid baħri tajjeb fil-maltemp. Mela aħna li aħna maħniġ baħrin, imma xorta daqs li kiku baħrin spirituali fil-mewċ, irridu nuru verament kemm aħna Kristjani tajbin, meta nissuperaw u meta ngħaddu dak il-mewċ biex ma mmutux. U ma jiġrinnix la bħal dak is-senjur li qed jiftaħar kemm tallem skola u m'għandux il-Kristu u lanqas bħal dak il-balklor li qed jiftaħar kemm tallem jom u għandu mnejlawm tiegħu f'dak il-maltemp kollu ma kienx biżejjed jekk ma jkollux il-Kristu. Mela, il-kelma talla turina kif għattilkom li hemm xi ankri mentali ngħidilhom jiena li l-mulej juża għalina li hu l-ankra nnifsu biex aħna nkunu nistgħu nimxu l-qudiem fil-gwaj tal-ħajja tagħna. L-ewwel waħda hija dik li ngħidula commonality. X'inhi din commonality? Il-mulej jippermetti fil-ħajja tagħna jekk vera nkunu tiegħu, jekk inkunu lejali leh, li hu jlaqqana ma' nies li għaddejjin jew għaddew fil-ħajja tagħhom mill-istess ċirkostanzi li nkunu għaddejjin aħna. Għax il-mulej ma ħallinix waħedna. U miex faċli, speċjalment f'ċerta ċirkostanzi, għad niftakar. Kont immur żmien ilu, meta kont għadni psychologistu minix pastor, kont immur nagħti talks lil dawk però kont kredenti, kont ċorta nemmen, kont immur nagħti talks lil dawk il-ġenituri illi kienu imsiken tilfu il-wild tagħhom. Li kienu tilfu tfal tagħhom, jew xi marda, jew xi accident, jew xi suwiċidju, immaġina x'ċirkostanzi jibsin dawn huma. Iżjed minn hekk ma jistax ikollok li bniedem jitlef it-tfal tiegħu qabel ma jitilqu huma, però still il-mulej jibgħat in-nies tiegħu biex isaħħaħhom fil-fidi, biex jagħtihom it-tama li jekk kienu verament tal-mulej daw jistgħu jerġgħu jintaqgħu. Mela li l-mulej jibgħat dawn in-nies fil-ħajja tagħna hija barka. Taħsbuhiex li hija kombinazzjoni għax int qajt ma' Ġanni jew int qajt ma' Peppa li għaddiet kombinazzjoni mill-istess ħaġa li għaddejja jien jew inkella li kont għaddejja jien, m'hemm xejn kombinazzjoni u għall-mulej li jinqeda b'din l-ankra for a purpose biex ma jħallinix waħedna. Għax il-mulej jaf kemm insofru meta ngħaddu minn ċerta ċirkostanzi. Mela min irid jikteb tistgħu tiktbu. L-ewwel ankra li l-mulej importanti ikonna fidejna hija l-ankra li nafdaw totali lil mulej f'kollox u nafdaw il-wedid tiegħu.
It-tieni ankra li qegħdin nitkellmu fuqha hija dik li nemnu li l-mulej jibatilna nies fit-triqatna li ħajjejnuna għax ikunu huma stess għaddew minn dak li għaddejna aħna. Amen? Amen, jew qed nitkellem waħdi. Grazzi Ġesu. L-ewwel Korintin 10:13 tistgħu taqrawha ħalli tarawha intom bajnejkom tgħidilna hekk. L-ebda tiġrib, aħna llum qed nitkellmu fuq dak il-maltemp sewwa fuq dak it-tiġrib. L-ebda tiġrib ma jilħaqkom, jew verżjoni oħra tgħidlek ma laħaqkom, li bniedem ma jiflaħx għalih jew għaliha. Għaliex l-ebda tiġrib ma jilħaqna li bniedem ma jiflaħx għaliha? Għax Alla jaf kemm aħna nifilħu? L-aħwa, anke l-bniedem ikun jaf kemm jiflaħ oġġett, aħseb wara Alla. Nimmaġinaw mhux l-ewwel darba tlajna f'xi lift aħna u naraw li dan lift forsi 200-250 kilos il-weight tiegħu, ġifier ma nistgħux immorru ħafna nies ġo fih għax iżjed minn 250 ma jesax għax inkella jaqabina l-aħħar isqatt u jkun hemm xi wieħed qawwi diġà xi 100 kilos minnu aħjar tkunu 3-4 milli tkunu xi qabda f'lift. Mela anke l-bniedem li jagħmel il-liftijiet jaf kemm dak il-lift jiflaħ. Aħseb wara Alla li ħalaqna kma jafx aħna kemm nifilħu. Għalhekk it-tielet ankra illi l-mulej jagħtina f'idejna biex aħna nżommu fil-ħajja tagħna waqt li ngħaddu mill-maltemp u mill-lawġ hija dak li bl-Ingliż jgħidulu bearability. Taf x'inhu bearability? Bil-Malti nistgħu ngħidu il-kapaċità li inti tkampa, il-kapaċità li inti tiflaħ tgħaddi minn dak il-maltemp, minn dik il-problema fil-ħajja tiegħek. Nixtieq ngħidilkom storja ta' tifel żgħir u missieru. Mela dan it-tifel kien kollu entużjażmu biex jgħin il-papa tiegħu. U missieru qabad borża fliexken, kellu fliexken tal-plastik biex immur jitfaħħom fil-recycle għax illum eksirna. U kellu wkoll fliexken oħrajn li huma aktar tqal li huma tal-ħġieġ. U dat tifel xirra l-missieru jarfaħħom biex immur ħalli jtihom fejn għandu jtihom. Iż-żgħir qallu papa ħanejnek kollu entużjast. U beda jaqbad borża, u mbagħad jaqbad oħra, u marru it-tnej flimkien għad-destinazzjoni tagħhom. U waqt li mixjiem dawn il-fliexken, it-tifel qallu papa. Qallu għajdli ibni, qallu kemm huma tqal, ma nflaħx iżjed. U missieru qallu ibni, toqgħodx tinkwieta, qabad il-boros li kellu t-tifel u ħadhom kollha. U l-mulej jgħidilna intom li intom nies kont il-mulej ħażina għaliex ħadd mu tajjeb. Kapaċi tagħtu għotjiet tajbin il-lulietkom. Aħseb wara l-missier tas-sema x'kapaċi jagħmel. Il-missier kien kapaċi jerfa' it-tabija ta' dak it-tifel entużjast li kien minn għalih li kapaċi jerfa' so much. U missieru għax iħobbu refaħħom. Mela l-missier tas-sema li jaf it-tabija tagħna kemm nifilħu. Forsi għal-bidu nagħmluha ta' heroes u le niflaħ li għad is-sitwazzjoni. Nieħdu eżempju. Wieħed forsi ddeċida li jmur jistudja l-università u jgħidlek kapaċi nagħmlu l-kors. U mbagħad f'nofs il-kors jibda jaqta' qalbu għax iħoss li il-wisq. Il-mulej Ġesu li huwa l-missier tagħna u Alla jirfanna dik it-tabija u jtina dak li għandna bżonn, għad niftakar jiena meta kont bdejt il-PhD. Dik qed tifakkarni l-mulej fiha kont qiegħda l-Ingilterra u niftakar kien ġi raġel student li kien għadu kif igradwa bil-PhD fil-psikoloġija x'jiena kont nistudja psikoloġija u kien qalli ħanafżak. Kien qalli ibsa id-degree. Qalli ħajkun hemm żmien fil-ħajja tiegħek li taqta' qalbek u tkun trid tieqaf fin-nofs. Qalli ma ħanafżak taqtax qalbek għax għal-momenti tħossok li ma tiflaħx iżjed u mbagħad tasal. U din l-istorja li ġrat li personali bħalissa qed tfakkarni li l-mulej tagħna ekku. Il-mulej jibatilna n-nies tiegħu jista' jkunu anġli, jista' jkunu forma ta' bnedmin biex jagħtina kuraġġ. Jon kella jibatilna għajnuna naturalment u jaf kif għandu jagħmel biex aħna dik il-load bħal dak it-tifel jerfaħ ħinna u.
Imma basta jkollna l-fiduċja kompleta u totali fil-wedit tiegħu li dejjem magħna, li qatt ma jħallina, li hu jgħinna u jabatilna l-anġli, aħna mhux hekk nitalmu fis-Psalm 91, l-anġli tiegħu jabatilna biex iħarsuna fit-triqatna kollha. Mela ejjew ma naqgħodux ngħidu dan is-salm bħal pappagall. Okay? Ejjew ngħiduh verament b'revelazzjoni. Għax dan li qed ngħid, forsi smajtuh diġà, ir-revelazzjoni tagħha li se tibdel il-qlub u se tibdel lili u se tibdel lilkom, mhux sempliċiment in-knowledge, imma hemm bżonn li fiha narfu li l-ankra unika huwa Ġesu Kristu u m'hemm ħadd iżjed li jkun ankra u ma nagħtux mertu lilna nfusna x'konna kapaċi nkunu sailors tajbin. Amen? Grazzi Ġesu. Inkomplu mixin naqra u naraw illi aħna nistaw inserħu rasna illi l-mulej f'kull sitwazzjoni juża biex aħna nkunu nistaw nimmaturaw, biex aħna nkunu nistaw nikbru u kif ħanaraw ukoll idawwar għal-ġid. Jiena hawnhekk ktibt u highlightjajta min jitkisser fil-ħajja tiegħu, forsi b'depressjoni, mhux qed ngħid kull ma ngħadda minn depressjoni u hekk, imma min jitkisser ma jkunx jiflaħ iżjed b'depression jew inkella b'sitwazzjoni li ta' disperazzjoni, ħafna drabi għax ikun jipprova jerfa' t-tabija tal-problemi tiegħu u nnifsu. Għax il-mulej jgħidilna jekk tafda fija, it-tabija tiegħi hija ħafifa. My yoke is light. Allura hekk għalinna my yoke is light. Kif tfisser li ħafna minna ninkwetaw u nħossuna ansjużi u nħossuna bil-panic attacks u nħossuna mdejqin minħabba sitwazzjoni li nkunu għaddejjin fiha. Hawnhekk qed nirriflettu l-aħwa li anke jekk ngħidu li aħna Kristjani, il-battalja tagħna nkunu qed nippruvaw nirbħu aħna stess. Kif jgħidu l-idolatrija tas-self, l-idolatrija tal-qalb u din il-mulej ma jridix. Għax il-mulej li jrid verament fiduċja sħiħa totali fih, ħalli jerfanna t-tabija u kultant kollha kemm aħna nisbaljaw, kultant kollha kemm aħna ngħaddu minn dak il-fażi fejn tat ma niflax iżjed. Anka David innifsu meta kien għaddej fil-gwerra darra David qed ngħidlek taw miktub fil-kelma talla. Kien qallu fis-salm ħanara ftit iktar il-qudiem mulej jagħmel xi ħaġa kemm ħaddu tħares għax għajjejt, aħseb wara aħna li aħna nies komuni biex niftehmu kemm kultant ngħaddu minn dawk il-fażijiet li nsaqsu l-Alla għajjej f'dis-sitwazzjoni. Ili nitlob ħafna għaliex ma rajtx il-weda. Għaliex huwa timing tal-mulej u għax irridu konna verament fiduċja sħiħa u kbira fih biex naraw il-weda mhux meta rridu aħna, imma meta jridu. Għalhekk jgħidu birkien dejjem ngħidilkom dil-iskrittura dawk li bil-fidi u l-paċenzja jiksbu l-wedid. U fil-bidu tal-kelma llum tkellimna fuq is-sabar. Li rajna li s-sabar fih innifsu iġib il-perfezzjoni. U aħna fil-ħajja tagħna rridu nissiltu biex insiru bħal Sidna Ġesu Kristu li hu perfett u biex nissiltu ħalli naslu għal dik il-perfezzjoni bil-fors irridu ngħaddu minn sitwazzjonijiet ta' paċenzja u ta' sabar. U kif jista' jkollok il-paċenzja u s-sabar jekk ma ngħaddux mill-maltemp, jekk ma ngħaddux minn problemi u kultant ikunu problemi kbar, min jgħaddi minn problema ta' saħħa, min jgħaddi minn problema ta' żwieġ, min jgħaddi minn problema ta' flus, daqskemm hawn affarijiet li kull wieħed u waħda minna ngħaddu minnhom aħna kif jgħidu bil-Malti kollha qegħdin f'baħar wieħed. Anke l-Malti jitkellem fuq dawn il-proverbi, baħri tajf fil-maltemp, f'baħar wieħed, għax verament il-ħajja kif inhi bitlu ħunżul tagħha propju qisu l-baħar. Illi għalkemm huwa sabiħ, għax il-ħajja hija sabiħa wkoll, tant għandu mewġ li jekk inti ma tkunx taf kif iżżomm sod, faċli tereq. U aħna Kristjani l-istess, aħna maħniex xi superheroes, aħna umani wkoll, b'differenza li aħna umani illi nemnu falla. Però ċerta Kristjani jgħidu li jemnu falla u sfortunatament ma jiggranfawx ma dik l-ankra li l-mulej jgħidilna fil-kelma tiegħu huwa l-isem ta' Ġesu Kristu. Amen? Ankra oħra li l-mulej tina fidejna propju biex aħna nkunu nistgħu nużawha hija għajnuna mhux spiritwali, għajnuna sopra naturali.
Kultant il-mulej jara li aħna nkunu qegħdin f'diffikultajiet kbar u jgħidlek mela ħantihom għajnuna ta' affarijiet li aħna laqqas biss nistgħu nimmaġinawhom. Naħseb mhux l-ewwel darba li bħali smajtu xi jaħwa jew xi nies li jgħidulek kont qiegħed pereżempju fit-triq ma kontx naf fejn qiegħed u kelli bżonn l-għajnuna jew kont qiegħed bit-trakk u dat-trakk weħel f'xi tela u ma stajtx insuq u kont qiegħed waħdi u mbagħad ġie xi wieħed għeni dak il-ħin biex inniżżel it-trakk u arġajt batt it-triq u x'immort biex nirringrazzjah ma sibtux. Kemm il-darba smajnihom dawn l-istejjer. Jien l-ewwel waħda ġieli għattilkom ukoll li kellimt xi ħadd persuni, naħseb li huma persuni u jkunu anġli, ikunu jafuni bismi b'kuljomi, jafu x'qed inħoss fil-qalb tiegħi, jafu x'inhuma t-talb tiegħi mingħajr ma nkun għattilhom. Jiġifieri il-mulej li jara kollox, immaġina aħna d-dinja naħsbu li kbira, imma Alla li qed jarana mis-sema qed jara dit-toqba tad-dinja vera żgħira bħal ballun, bħal tfal li jaraw il-ballun propju tat-tennis jew ballun tal-futbol, u dak il-ballun il-mulej qed jara minn ġewwa xfih u qed jara n-nies x'inhuma jagħmlu. U b'mod partikolari l-kelma tgħidilna li hu jħares biex jara kemm xi ħadd li qiegħed isejjaħ ismu. Allura jekk aħna Kristjani vera u nitolbuh u nsejħu l-isem ta' Ġesu Kristu, Alla li jibatilna l-għajnuna from above, mill-ġenna, narawha ċara, fil-fatt it-tieni Pietru anzi morru hemmhekk 2:9 jgħidilna hekk li meta aħna nkunu qegħdin ninħaqru, jekk aħna nkunu qegħdin niġu abbużati forsi mill-boss minn xi ħadd fid-dar, eċetera, u nut li taqta' qalbek u tajt li l-mulej mhux qed jara jew il-mulej mhux qed jagħtini l-għajnuna, għax il-kelma turina morru l-aħwa fit-tieni Pietru 2:9 li jgħidilna hekk. Jaf mela il-mulej jeħles it-tajbin mit-tiġrib u jħalli ħżiena biex jieħdu l-kastik f'jum il-ġudizzju. F'kelma waħda hawnhekk il-mulej qed jurina mhux biss li jagħtina l-għajnuna sopranaturali meta jarana fil-gwaj, bħalma ġenitur jekk jara li t-tifel jew t-tifla tagħhom qiegħda fi gwaj imur mill-ewwel biex jgħin, imma apparti hekk qed iserħilna rasna li l-ġudizzju ta' dawk li qed jabbużawna, il-ġudizzju ta' dawk li kkundannawna għax-xejn jew għal-ismu, il-ġudizzju jekk ma jindmux, il-ġudizzju ta' dawk li jippersegwitawna, il-ġudizzju ta' dawk li jabbużawna anke jekk aħna ma nkunu għamilna xejn ħażin fix-xogħol, fil-familja, fis-soċjetà, irridu nħalluh f'idejn Alla għax il-kelma ta' Alla tgħidilna li l-vendetta hija tiegħi. U għaliex qed ngħidilkom dan? Għaliex ħafna nies, apparti d-dinja jekk tagħmel, imma anke Kristjani stess l-aħwa, iridu jfittxu l-vendikazzjoni u l-vendetta tagħhom infushom. Issa mpattielu l dak tal-li għamel li hekk, issa mpattiela lil dik tal-li għamlet li hekk. Imma l-mulej tifakkarna li jekk tpattielu int u ineħħi jdejk minn fuqek. Il-kelma tal-turina li huwa Alla li ipatti u jagħti t-tajjeb il-premju tiegħu u l-ħażin il-kastik. Vera naf ma nkunux nixtiequ nistennew ngħidu aħna mhux b'did-dinja qegħdin, però xorta jibqa' l-fatt għalhekk imbirkin dawk li bis-sabar u l-paċenzja jiksbu l-wedid li naraw minn artna stess, minn did-dinja stess, propju il-vendetta li l-mulej jagħmel ma' dawk li huma għadu tagħna, aħseb wara fil-ġenna xi premju jkun jista' jtina jekk aħna żammejna verament mal-wedid. Mela qegħdin nitkellmu l-aħwa li waħda mill-ankri li l-mulej tina biex jgħinna hija għajnuna sopranaturali. Qed tifhmun illum, forsi min qed jikteb tista' tiktibha. U biżżejjed inħarsu lejn il-kelma tal-Alla u naraw anke l-istorja tal-poplu tal-Alla li huma l-Iżraeliti. X'għamel il-mulej? Ħelishom mill-Eġizzjani u mill-jasar biex jgħin? Le, kellu juża sopranatural biex jgħinhom. Kollha kemm aħna nafu li l-mulej biex jgħinhom biex joħorġu mingħand l-Eġizzjani kellu jifret il-baħar li hi xi ħaġa li fin-natural aħna ma nistgħux assolutament nagħmluha. Assolutament ma nafux kif nifirdu l-baħar. Mela l-mulej li kien jaf li l-poplu tiegħu kien qiegħed fil-maltemp, kien qiegħed fil-problemi,
xirra li l-Eġizzjani ġejjin warajhom x'għamel firet il-baħar li hija xi ħaġa għajnuna sopranaturali sakemm għaddew huma. Naħseb ġiri rajtuhom anke xi film sanka ta' Mose kemm tkun xi ħaġa impressjonanti meta naraw dik ix-xena dak il-baħar li jiġi qed jinfiretek biex jagħmel triq il-mulej fil-baħar xi ħaġa li d-dinja ma tistax tagħmilha, imma x'għal Alla m'hemm xejn li hu impossibbli triq fil-baħar. Għamillhom triq huma mxew u mbagħad naraw kif l-Eġizzjani meta ġew warahom biex jarġgħu jaqbduhom il-sira ġara il-baħar raġa' ingħalaq it-triq qebet bis-sopranatural min jaf bniedem li huwa kapaċi jibni triq jew jibni xi ħaġa kemm irid idum snin jaħseb kif se jagħmel dik it-triq u biex jibni xi ħaġa snin twal. Aħseb wara l-mulej x'għamel dak il-ħin bum daqshekk ġab it-triq għaliex il-mulej tagħna huwa Alla tad-dinja mhux biss huwa Alla tal-univers, mhux biss huwa Alla tas-sema, imma huwa Alla tad-dinja u kull ma fiha. Qed nifhmu il-qawwa li l-mulej għandu. U jekk aħna verament Kristjani, għandna l-aqwa għajnuna tad-dinja. Anke jekk forsi inti tħossok waħdek fil-ħajja, jew tgħix waħdek, jew mitulek il-ġenituri u forsi m'intix miżżewweġ jew miżżewġa, il-fatt li tkun verament Kristjan l-aħwa ta' għandek l-ikbar għajnuna li qatt jista' jkollok fil-ħajja tiegħek. U għalhekk ħadd m'għandu skuża li hu waħdu. U għalhekk sfortunatament min iħossu d-dispratu jew min jagħmel affarijiet li l-mulej ma jridhomx, unfortunately ma nġudika l-ħadd l-ebda persuna li jagħmel suwiċidju, però l-mulej ma jridniex li wieħed naslu sem, għax il-mulej jridna li mhux niddispraw, illum kellna kelma mingħand il-pastor kemm kienet ċara għaw xi ħadd qal li qed inħoss li qed jiġi attakkat minn spirtu ta' disperazzjoni. Sewwa, il-mulej ma jridniex li nkunu id-disprati, li bniedem ikun id-disprat mhijiex ir-rida t'Alla. Ir-rida t'Alla fil-ħajja tagħna huwa li aħna nkunu kontenti. Għalhekk il-kelma tgħidilna that the joy of the Lord is my strength, il-ferħ tal-mulej is-saħħa tiegħi. Imma x'jiġri għaliex bniedem jiddispra? Bniedem jiddispra x'jibda jħares lejn il-maltemp, jaqta' qalbu li għajja jowm, jgħidlek ma jistax ikun li jiena ħanas għall-art u jkollu raġun. Għax waħedna ma nistgħux naslu. Għalhekk għandna bżonn l-ankra u għalhekk il-kelma t'Alla tgħidilna illi Ġesu Kristu huwa l-ankra tagħna u mingħajr dik l-ankra ma nistgħu nagħmlu xejn, la nistgħu naslu fin-natural biex naraw il-problemi tagħna solvuti. La nistgħu nakkwistaw il-wediet kif il-mulej jgħidilna u lanqas nistgħu naraw iċ-Alla. Għax sfortunatament, ovvjament, jekk ma jkollniex il-Kristu, l-eternità fid-dlam u fl-infern. Għalhekk l-aħwa mhux biss aħna di persona jaqblinna fin-naturali qed nitkellem li naqbdu mal-ankra li huwa Ġesu Kristu minn din-dinja għax hemm ukoll l-eternità. Inti qiegħed granfat ma' dil-ankra jew le? Jiddependi r-risposta tiegħek x'inhi mhux se ngħidlek jien ħadd akkwista il-ġenna, l-infern u l-ferħ minn din id-dinja. Naraw li fil-ħajja hemm nies anke narawhom fl-Iskrittura li kienu vera tal-mulej u li dawn batew ħafna. Jiġifieri jekk inti waħda minn dawk jew wieħed minn dawk li għaddej minn tbatija immensa ta' unfair treatment, ta' abbużi kbar, tgħidx għax qed nagħmel xi ħaġa ħażina. Niftakru f'Giuseppi, dak li kien mibjuħ minn ħutu l-aħwa. Giuseppi li intom tafu li kien raġel iħobb il-mulej u kien maħbub anke minn missieru, ħabba lejra tafu li ħutu tefaħ fil-bir. Wara li tefaħ fil-bir biħsib li joqtluh, u mbagħad bijawh fil-jasar bħala slave. Tafu intom l-istorja meta mbagħad bijawh bħala slave dan spiċċa skjaf ta' Potifer kif tafu intom li kien wieħed mill-għoljin ta' dak iż-żmien u tafu wkoll li mhux biss miskin tefaħ fil-bir u spiċċem, imma sab ukoll l-abbużi u t-tentazzjoni propju fil-kastell ta' Potifer li kien fuqu. Intom tafu wkoll il-mara ta' Potifer bdiet tivvinta fuqu li dan it-tanta u ma kien veru assolutament xejn u minħabba fekk il-kbir kellu jitfgħu fil-ħabs. Intom tafu kemm snin, rajni għal-iskrittura għal minun familjari mal-Bibja, tafu kemm snin għadda l-ħabs dan Giuseppi. Ma taħsibx li kellu raġun li saqsi lej il-mulej kemm seddum tħares. Mhux qed tarani m'għamilt xejn ħażin, ma dnibx kontrik, kif ħallejtni hawnhekk fil-ħabs?
Imma l-mulej li jara kollox u li għalinna illum u anka diversi drabi, imbirkin dawk li kollhom is-sabar flawċ, imbirkin dawk li kollhom il-paċenzja x'permezz tagħha, permezz tas-sabar insiru perfetti bħal mu perfetti l-mulej, ara ma taħsibx li l-mulej insieħ. Tant ma nseħx li l-istorja ta' Giuseppe tafuha kollha li meta kien il-waqt u ra li hu kien lejali, il-pastor kellimna fuq l-importanza li nkunu lejali. X'inalla ra, anke l-pastor jgħidilna importanti li aħna membri tal-Knisja nkunu lejali, l-ewwel lejja u lej xulxin, naħseb wara Alla kemm għajnejh ikunu fuq dawk in-nies li huma lejali leh. U meta ngħid lejali leh ifisser li minkejja l-awċu l-maltemp qegħdin jaqraw l-Iskrittura, jobdu l-kelma tal-Alla u jibqgħu fidili għal dak li jgħidu anka jekk għaddejjin minn awġ kbir. X'hemm awġ ikbar milli tkun fil-ħabs bla libertà. U Giuseppe kien wieħed minn dawk in-nies li aħna rridu nimitaw, li baqa' sħiħ fil-fidi tiegħu u meta kien propju iż-żmien opportun il-mulej ollih. Skoprew li ma kien veru xejn u mhux biss ollih imma taħ verament il-vengeance jgħidulu dik il-vendetta pożittiva għaliex il-Potifer li kienu il-sinjur l-kbirnet ta' dak iż-żmien, il-farawn ta' dak iż-żmien, poġġieħ it-tieni warajh stess. Jiġifieri immaġina fejn ollih il-mulej. Għalhekk dejjem inżommu mal-ankra li tina l-għajnuna, li tina sabar, li tina l-għajnuna sopranaturali, li aħna rridu nibqgħu nġeddu femietna u kontinwament ngħidulu mulej Ġesu jiena qiegħda fidilla lejk u jiena rrid nafda fik, anke f'dis sitwazzjoni li tidher impossibbli, għax irrid niftakar li inti Alla tal-impossibbli u inti għadek l-istess Alla li fritt il-baħar u li krejaj b'mod sopranaturali dik it-triq u mbagħad meta ġew l-Eġizzjani dik it-triq ebed u spiċċaw l-Eġizzjani stess erqu. Jiġifieri l-vendetta kienet ċara tal-mulej għax l-Eġizzjani ma kellhomx il-Alla u hawnhekk tibt nota minn Rumani 12 vers 19 sa 21 morru hemmhekk l-aħwa ħalli tarawha. L-Iskrittura xtajt jiena hawnhekk tibt tivvendikawx ruħkom bidejkom eżistijaj imma ħallu l-korla tal-Alla l-mulej jgħidilna tagħmel għax hemm miktub għalija l-vendetta u jien inħallas jgħid il-mulej nemnuha din. Mela jekk nemnuha ejja verament ikonna fiduċja sħiħa fil-mulej. Kemm hi xi ħaġa sabiħa, kemm hi xi ħaġa serħan illi tkun taf li inti għandek papa fis-sema, li inti għandek Alla, li l-weda tiegħu hija dejjem iva u amen u li jħobbna iżjed milli aħna inħobbu lil uliedna. L-aħwa, ħafna minnkom hawnhekk intom ġenituri, bħalma jien ġeniturjien. U tafu li meta tfal ikunu għadhom żgħar ħafna nerfawhom hekk biex inkunu żguri li ma joqgħodux jiġru lemmu law u biex ma jweġġawx. U ġieli rajna xena fejn alla volja terfaħħom, it-tfal ikunu tant imqanqla jew b'enerġija li ħarbulek minn idek. U inti tarġa' taqbadhom u tarġa' terfaħħom u tarġa' żommhom sod biex tkun żgur li dik it-baby jew dik it-tifla ma tarġax taħrab u titlaq. Veru? Mela din hija s-sitwazzjoni tagħna mal-mulej. Il-mulej ekku bħal dak il-ġenitur illi jirfana. U mbagħad meta hu jara li aħna ħrabnejlu għax faċli meta naqtaw qalbna nizvijaw, jarġa' jarfana u jarġa' jaqbadna u jkun żgur li d-darba ma taħrablux. Xi ġmiel meta nkunu nafu li Alla tagħna huwa dak il-ġenitur daqshekk twajjeb, dak il-missier li kapaċi jipproteġi lil uliedu, però dawk li huma ulied veru b'dan il-mod. Veru? Għandna aħbar li hija tajba immensament u hija aħbar ta' serħan. Punt ieħor l-importanti ngħidilkom fuq l-ankri huwa li rridu niftakru din ankra oħra li id-dinja jew il-ħajja hija proċess bi skop. Min qed jikteb tistgħu tiktbuha, il-ħajja hi proċess bi skop. Immaġina meta aħna niftakru dawn il-punti kollha u nafu li hija proċess bi skop. X'jiġifieri proċess bi skop? Li kull ħaġa li ngħaddu fil-ħajja tagħna tajba jew ħażina għandha sens. Hemm skop għaliha, il-mulej ma jarmijiex.
Naħseb ġili rajtu jinnaf wieħed bidwi illi ma jarmi xejn, laqqas id-demel, rajta x'jużah naturalment bħala nutriment. Alla tana ekku ma jarmi xejn, lanqas l-esperjenzi ta' dnub tagħna, jew l-esperjenzi fejn aħna żvijajna, għaliex jużhom għal ġid tagħna u jdawwarhom f'testimonjanza u f'istorja. Immaġni li kultant tiġi quddiem wiċċi hija dik ta' tifel żgħir li forsi inti tajtu rigal. U dar rigal li tajtu jagħmel ħafna storbju. Ġili naħseb rajtu xi beritta ta' fireman, bħal ta' fireman sem. Illi dil-beritta dat tifel żgħir jilbisa għax tkun tal-fireman ikolla xi bozza tixal u tibda tajjat bħas-sireni. U dat tifel jibda jiġri u jdur madwar kullum kienu jispiċċa jdejqek joħodlok rasek didu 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 għax qed jifraħ b'dan ir-rigal u qed juri lil kulħadd illi huwa fireman. Fil-ħajja taf li jekk irridu nkunu bħal dawk il-fireman lesti dejjem li nitfu n-nar tal-ħajja tagħna. U għalkemm mhux letteralment għandna dan il-kappell bil-bozza li jajjat, il-moment, ifmuni diċet niprofa ngħidilkom, li ngħaddu mill-awċ, li ngħaddu mill-maltemp, li ngħaddu min-nar, aħna rridu nixraw il-bozza spiritwali għax Alla innifsu huwa d-dawl. Unżommu dawn il-punti f'moħħna, fiduċja sħiħa fil-mulej, nafu li Alla se jgħinni b'mod supranatural, naf li l-mulej tiegħi se jerfani u massaħħalini noter, naf li daw il-punti kollha biex meta inti tibda tirrepetihom u turihom bl-emel tiegħek, inti tiġbed l-attenzjoni ta' dawk li hemm madwarek, li huma l-aħwa li hemm madwarek u anke n-nies tad-dinja li bħalma dak it-tifel nienu, inti qed turi li fil-mument tal-periklu tiegħek inti qed tiddikjara l-kelma tal-Alla, inti qed iżomm mal-wediet biex dak li jkun iħares lek bil-fors u inti tkun ta' testimoni kif irnexxielek iżomm mal-ankra fil-mument tal-awġ u fil-mument tan-nar. Wow, kieku nagħmlu hekk. ħankunu hekk b'dik il-kappell fuq rasna tad-dawl, u bil-kappell tal-ajta u l-ajta tiri serena tkun li aħna niddikjaraw il-kelma tal-Alla u nuru lil kulħadd mhux bil-kliem biss li l-fiduċja tagħna hija sħiħa fil-mulej u dak li jkun meta jarana fid-dinja u anke l-Kristjani stess li jkunu għaddew bħalek minn dik l-esperjenza u forsi ma kinux kapaċi li jagħmlu bħalek jgħidu wara dak. X'esperjenza għadda minna kemmu kapaċi Alla jbirek. U vera jbirek il-mulej, jgħidulek aħna bħalu rridu nkunu, għax jekk mhux se nkunu bħalu maħniex se ngħaddu mit-test. L-aħwa, ejja niftakru li l-mulej tagħna jekk verament inżommlu ma l-ankra, fit-Flumani 8 vers 28, rawa, Romans 8 vers 28, aħna nafu hemm miktub fl-Iskrittura li Alla ma dawk li nħobbuh aħna l-mulej, ma dawk li huma msejħa skont il-providenza tiegħu, f'kollox jaħdem id fit għal ġid tagħhom. Mela din hija messaġġ ta' kuraġġ. Għaliex ejja l-aħwa ma nsibux is-soluzzjoni f'dak li naħsbu aħna s-soluzzjoni. Ftit jemilu kont qed nara film, kont ġarajtu qabel imma arġajt fettilli narah dan film, forsi intom ġieli rajtuh, jismu The Encounter, meta kien hemm xi wħud illi ntaqgħu ma' Ġesu li mmanifesta ruħu bħala sit ta' bar jew sit ta' sit waiter fl-istess ħin. U kien hemm diversi nies li ntaqgħu miegħu ħasbuh raġel normali u kien il-mulej li qiegħed jimmanifesta ruħu f'xi ħadd. Bħalma jiġri fil-verament fil-ħajja. Kultant nintaqgħu ma' bniedem u ngħidu mamma mija kemm qed naraw il-mulej fih. Mela dan beda jara daw in-nies ma kinux Kristjani jew le. U kien hemm waħda minnhom, dina baqgħet f'moħħi, illi kienet qed tgħid li hija Kristjana, kienet tgħallem it-tfal anke fil-Sunday School u għaliha no problem. Però din il-mara ridet titlaq li raġel tagħha, anke jekk kien raġel talla, jekk kien raġel sewwa ma kienet ċebat, u ridet titilqu bl-ebda mod, b'kull mod, u mbagħad meta kienu intaqgħu f'dan il-restorant mhux bar kien,
Ġesu li kien qiegħed propju forma kif qed ngħidilkom ta' bniedem, Alla inti lilek qed ngħid, Alla inħobbok, Alla m'inti m'intix Kristjana. U di kienet tant irrabjata għalih, ma kienx taf li hu Ġesu, għaliha raġel li qed jiġġudika. Għalt li how dare you qed tgħidli li m'iniex Kristjana. Għaltlu meta jiena aċċettajt il-ministeru, meta jiena nkanallem il-katekezi u nallem l-tfal, il-ħadd fil-knisja. Għaltlu kif tista' tgħidlu li m'iniex Kristjana? Alla no, m'intix Kristjana. Alla li x'inti qed tgħid li inti tiegħi, jett fl-istess ħin qed tarani mhux biss ma tarafnix, imma m'intix qed timxi fl-imħabba. Għax jekk inti timxi fl-imħabba jekk żewġek naqsek f'xi ħaġa oħra, mhux issib is-soluzzjoni f'dak li titint, kemm il-darba rajna ħafna nies li s-soluzzjoni tagħhom huwa problema fi żwieġ itlaq. Sewwa, issepara, iddivorzja. Mhux kif is-soluzzjoni tal-bniedem jaħseb li, għax dik is-soluzzjoni tal-bniedem twassal għal konsegwenzi terribbli u twassal ukoll li l-mulej jista' joħodha kontra tiegħek personali, speċjalment jekk dak iż-żwieġ ikun fil-mulej. Issa ngħidilkom anke ħolma illi kelli daw il-jumej. Illi vera impressjonatni l-aħwa ħafna u ħafna u ħafna. Pero qabel ma ngħidilkom fuq din il-ħolma, nixtieq illi naqralkom skrittura. U skrittura minn għal-Apokalissi, għal minn ma kienx magħna speċjalment il-bira għat-talb, morru f'Apokalissi l-aħwa. Biex nurikom kemm joħodhom serji ċerti affarijiet il-mulej kif qal il-pastor, kemm huma serji ċerti affarijiet, meta bniedem ma jibqax iżomm Alla, meta bniedem jitlaq minn knisja, speċjalment meta ma jibqax fil-mulej, kemm serja. U hawnhekk fl-Apokalissi 2 l-aħwa, morru hemmhekk irid insiba jiena stess, ikellem il-mulej il-Knisja ta' Efesu. U qed nitkellem fuq hekk għaliex jumej ilu l-aħwa, il-mulej jitkellem sopranatural, mhux hekk rajna, mhux hekk qed nitgħallmu llum, u hekk għamel miegħi. Xi jumej ilu kont rieqda, niftaħ għajnejja, u intom tafu bħali li meta kultant tkun għadek tiftaħ għajnejk u tkun għadek kif irqaċċet minn sigħat, għas tkun taf qiegħda. Sewwa, jiġifieri mhux int li tkun, imma l-ispirtu li kun qed jitkellem. Il-pastor qal noqogħdu attenti li ngħidu Alla qalli, okay? Imma nistgħu ngħidu fl-ispirtu tiegħi jien smajt jew jien ħassejt. U dik kienet is-sitwazzjoni tiegħi jumej ilu. Niftaħ għajnejja l-aħwa. Inqum u xi niftaħ għajnejja kont qed naqas nżilt mis-sodda. Nisma' għalina għall-Knisja tagħna ta' River of Love għalina kollha dan il-kliem li huma mill-Apokalissi 2 vers 2. Nisma' dan kliem ta' kont għadni nqum qasna feqqeda. Jien naf l-opri tiegħek u l-kedet li tieħu u s-sabar tiegħek. Naf li jint l-ħżiena ma tiflaħx għalihom. Ħanaqbeż vers 3. Naf li stabart u ġarrabt ħafna minħabba f'ismi, nissimgħu kellim nibda l-mod u għadek ma jgħidx. Grazzi Ġesu. Imma kontra tiegħek qed jgħid lili għalina River of Love, palma kellem il-Knisja ta' Efesu, għandi li ħallejt dik l-imħabba li kont urejt fil-bidu. Mela indem u erġa' aqbad l-opri tiegħek tal-bidu. Niftaħ għajnejja u nisma' dan, it's too much. Mela jgħatlu, x'inti tajt? Għalija tajt li għadni għandi żelu għalik, li għadni naqra l-kelma tiegħek kuljum inqum filgħodu biex infittex wiċċek. X'inti tajt? Bliema mod tlift jew tlifna l-ewwel imħabba. U l-mulej beda jurini b'ħafna ċirkostanzi, illum il-pastor pereżempju semma eżempju, li dak l-eżempju huwa l-eżempju vera tajjeb biex nuru l-qalb tal-mulej. X'jiġifieri għandna konferenza.
u tiġi kwart tal-Knisja. Meta aħna ikonna diġà in advance preparazzjoni u nkunu diġà għadnilkom biex ħadd m'għandu skuża ta' xogħol. Kif qal il-pastor, bniedem jieħu jumej leave biex imur barra minn Malta, and yet hawn Malta fl-istess Knisja għandna l-barranin ġejjin jaddunna l-kelma tagħna u aħna nieħduh for granted, isu mit jiġri xejn u dejjem l-istess erba' min nies għall-konferenza ta' quddiem. Jiena ġejt diversi konferenzi hawnhekk u naf x'ikun hawn kemm hi xi ħaġa sabiħa kif qal il-pastor kieku l-Knisja kollha anke dawk li ħallew il-Knisja jiġu biex jisimgħu il-kelma t'Alla. Yet no. Tant ħadniha for granted l-aħwa. Il-kelma għax għandna pastor li hu kapaċi jgħaddi l-kelma, għandna diversi nies li kapaċi jgħaddu l-kelma u smajnihom ħafna dawn l-affarijiet u niġu u ngħidu u hija mhux dejjem l-istess. Isma' drajnihom ta' nafu għal-kelma ta' naqraw għal-kelma ta' kemm ħandummu nisimgħu u fuq hekk u fuq hekk u fuq hekk. Dak huwa l-periklu l-aħwa. Għalhekk il-mulet jgħidilna tliftu l-ewwel mħabba, kif nistgħu ngħidu li aħna Kristjani u mbagħad niġġieldu fid-dar, niġġieldu mal-aħwa? Kif nistgħu ngħidu li aħna Kristjani u minflok niġu l-Knisja s-sibt flaxija x'taf inti għadni żagħżugħ, għadni single, rid naqbad wieħed, immur id-disko minflok niġi l-Knisja. Jew nieħu dak li jkun fil-pub minflok irressaqhom lejn il-kelma t'Alla. Kif nistgħu ngħidu li aħna Kristjani meta uħud minna jiena qed ngħid naturalment għal dawk li għalihom. Il-mulej ipoġġilek f'qalbek hux għalik jew le ma niġġudika l-ħadd. Kif nistgħu ngħidu li aħna Kristjani meta nqattaw ħafna iżjed ħin nagħmlu affarijiet oħra natfu d-dar, noqogħdu fuq il-Facebook, naraw xi film, inkunu x-xogħol il-ħin tax-xogħol tmien sigħat iktar minn ħaġa ma tridx iġġib il-flus. Kif nistgħu ngħidu li aħna Kristjani meta tinqattaw 2 minuti jekk 5 minuti biss f'intimità mal-mulej biex ngħidu għaddejna d-devotional tal-ġurnata, jew rajt biss is-salmi u l-proverbi ħanaħlisa kif konna qabel. U niġu hawnhekk il-Knisja u hija billi mmur darba f'ġimgħa niġi jew is-sibt jew il-ħadd. Qed tifhem m'għandix għalfejn niġi tlieta juma, jew nkella bla ħila u bla entużjażmu laqqas għat-talb. Ikun hawn ftit għat-talb, anzi ningrazzja l-Alla l-bieraħ kien hawn ħafna u ħadd pjaċir ħafna li rajt dawk in-nies kollha. Imma ta' kuljum ġieli kien hemm maħwa li qegħdin responsabbli għat-talb, jiġu hawnhekk biex jiftħu t-talb u ma jsibu l-ħadd. Iċemplu ngħidu nesma' ma' ħadd ta' x'nagħmlu ħanitolbu jew le. Il-mulej tagħna u Alla li jara u Alla li jkellem lil min jisimgħu. U dan huwa l-messaġġ minn Alla, mhux qed ngħid għalik u għalik qed ngħid għal min għandu jisimgħu. Kif jista' jkun li tajt li inti Kristjan u għadek tilab? Kif jista' jkun li inti Kristjan u għadek tixrob? Kif jista' jkun li inti Kristjan u għadek tieħu droga x'ma nistax naqtaħħa taf kemm il-darba provajt niġi ta' kultant il-Knisja u ninħeles imma mbagħad narġa' naqa'. Fejn u ma' min qed tigranfa? Qiegħed jew qiegħda tigranfa mal-ankra li huwa Ġesu Kristu li jgħidlek jiena ngħinek f'kull awċ għax m'għandix flus għax ma jistax ikun illi nibqa' sejrek ili fil-faqar ħafna. Kif għaddej mill-faqar? Jista' jagħti il-każ li inti mhux qiegħed iżżomm il-wedjiet li qalinna l-mulej u jkollok dik il-paċenzja u s-sabar li tibqa' fil-mulej kuljum u l-mulej iġiblek il xi ħadd li jista' jgħinek. Jista' jagħti il-każ li tlift l-opportunità tiegħek li jista' jkollok xogħol għax meta l-mulej qallek mur hemm, forsi qallek mur il-Knisja, inti minflok mort taħdem u jista' jkun li fil-Knisja kont se tintaqa' ma' xi ħadd li jsir il-boss tiegħek. Il-mulej jieħodhom serji ħafna dal-affarijiet għax huwa juru jgħidlek jien irid inkun l-ewwel imħabba u qed naraw tru iż-żmien jien il-pastor nafu min kien hawn u min ma għadu hawn, eċetera, li ħafna huma dawk in-nies illi telqu mill-Knisja tal-mulej u jgħidulek u iwa nisimgħuk aħna nisimgħukom xorta fuq il-YouTube, nisimgħukom fuq il-Facebook, imma l-mulej la jrid YouTube u laqqas irid Facebook. Il-mulej jrid lilek personali, il-mulej jrid l-intimità tiegħek u li jaralek dak iż-żel u dik il-ħajja li inti għadek nara lih. Biżmien tinnota x'jiġri bħalma jiġri fil-ħajja miż-żewġa. Il-pastor illum qal aħna meta rajna l-xulxin iġġenninna fuq xulxin iżewwiġna
Imma mbagħad sibna li ħajkun kollox wart, imma realizzajna li ma kien hemmx kollox wart u kemm għaddejna minn tumbati, dik hija relazzjoni mal-mulej li fil-ħajja rridu ngħaddu minn ħafna awċ, irridu ngħaddu minn ħafna tumbati. Imma minn dawk it-tumbati minflok nitilqu l-alla bħalma raġel jitlaq il-mara jew mara titlaq ir-raġel meta ssib l-ewwel problemi, niggranfaw mal-mulej u nsolvu il-problemi permezz tal-ankra. Insolvuhom permezz tal-Ispirtu tal-Alla li urina u jgħidilna kif għandna nimxu. U l-mulej mhux bistani fl-ispirtu tiegħi din għall-Knisja tagħna rajt it-taħbit tiegħek għax ħafna minna għaddejna minn persekuzzjoni għal-Alla u għal-Kristu u ħafna minna naħdmu għal-Kristu inna snin hawnhekk naħdmu nagħmlu is-sabar mela ma rax nistennew biex dak li jkun jidbirek, dak li jkun jinħeles. Il-mamma mija snin fuq snin, grazzi l-mulej li 18 sena pastor issa u f'dawn it-18 sena pastor għamilt minn kollox u mill-aħjar li naf jien almenu fil-ħila tiegħi li dak li jkun jidbirek u jitqarrab lej il-mulej. Imma mhix biżejjed għax il-mulej jgħidlek l-opri tiegħek jiena nafhom. Rajt kollox x'inti tagħmel. Immissa wara wasal iż-żmien li tieqaf naqra tagħmel l-opri u tiffoka li tkun żgur li jien għadni l-ewwel imħabba tiegħek. Li tkun żgur li għandek biżejjed ħin ta' intimità miegħi biex jien inkun nista' nkellmek, biex jien ngħidlek sigriti tas-saltna u mhux tkun biss church goer għax tattendi l-Knisja kif konna forsi qabel tkun nata ħattu daqshekk. Le, irrid ħafna minna żjed minn hekk u għatlu okej qed nifhmek mulej. Għatlu grazzi Ġesu li se tinqeda bija anka l-lejla biex ngħaddi dan il-messaġġ bħalma ddejtu lili għax jista' jkun nisqarmakom ġieli ġralina wkoll ma jkollix update kultant illi nkun hawnhekk u niġi constantly, kultant inkun għajjiena fin-natural, ma jkollix update indum hawnhekk sa xi 10 u nofs, il-11 mhux umana jiena. Imma tlabt lill-Alla li jarġajtini dak l-istess żelu li kelli fil-bidu meta semma anke l-pastor li aħna ntqajna li bdejna l-ministeru li sifirna barra morna nistudjaw l-kelma talla, morna rejma, għamilna l-korsijiet, ħadd sentej minn nofsanari mix-xogħol sentej biex nagħmel il-korsijiet kollha, għadni kif għadt lit-tifel tiegħek lu għamilt 38 kors biex ġib id-diploma u biex hekk u mhux qed niftaħar fija fil-mulej u kelli żelu kbir. Illum, kultant taqqas kors wieħed għax ukoll insiba daqsxejn diffiċli biex nagħmlu flimkien mad-dmirijiet li għandi. U l-mulej dan ma jridux. Il-mulej jgħidilna irridkom tibqgħu bħalma kontu fil-bidu, b'dik l-ewwel imħabba li tiġu hawnhekk u ma titilqux il-Knisja fejn jiena ħawwiltkom. Tgħidli għaliex qed tgħidu hekk għax nisimgħu il-pastor jgħidilna hekk? No. L-instruction tagħna għalkemm tiġi mill-pastor ukoll naturalment, tiġi dirett mingħand il-mulej. Għaliex wara li smajt dan il-diskors, l-istess diskors li qal il-mulej lill-Knisja ta' Efesu, qed jgħid lilna l-Knisja ta' River of Love, il-mulej kompla għax il-mulej jitkellem bil-ħolm, jitkellem kif nafu, jitkellem viżjonijiet, jitkellem bil-kelma talla, b'skritturi, b'ħafna affarijiet u li tisimgħu. Mela wara li smajt dan id-diskors biex inkun ċerta 100% li qed nisimgħu sew. Mur norqod l-għada l-aħwa. U wara li mmur norqod ikolli ħolma. U dil-ħolma kienet waħda mill-isbaħ ħolmiet li qatt kelli. Għax qed narani niġri fil-Knisja, ferħana sentir, libsa sut, vjola, u l-lellex, kif jgħidu x-xogħol tal-qaddisin li leq. U qiegħda hand in hand ma' persuna li jisima Victoria fil-Knisja niġri u kif qalli l-pastor qalli dik qed tirrappreżenta l-fatt li inti vittorjuża fi Kristu permezz ta' dak li jagħmel Kristu fuq is-salib u permezz li inti rnexxielek bis-saħħa tal-ankra, teleb l-ostakli kollha u l-awġ kollu li fil-ħajja ngħaddu minnu. Għatlu grazzi Ġesu u ħadd pjaċir immens. Imma l-mulej ma waqafx hemm għax il-mulej l-ewwel jurina x'rewards għandna meta nżommu mal-ankra. Għalkemm mhijiex faċli, x'kultant tkun tixtieq li tmur tisfen, forsi jien waħda minn dawk li nħobb nisfen. Tkun tixtieq ngħid kultant taħkem nixtieq le. Sewwa, iridek tmur il-Knisja u mhux tisfen. Sewwa, kulħadd għandu xi hobby. U hekk ikolli nagħmel l-għażliet. U
Wara li kont ferħana, ties xi pjaċir, speċi qiegħda l-Knisja dak il-ferħ kollu, the joy of the Lord is my strength, kemm xi ħaġa sabiħa. Immur narġa' norqod u jkolli mamma mia, ħolma terribli. Però din il-ħolma permetti għal-mulej biex nkun nista' nagħallem. Tinsix għadu kif qalilna li naf ix-xogħlijiet tagħkom, is-sabar li għandkom u x'għamiltu rreżistejtu ħabba f'ismi u batejtu imma tliftu l-ewwel imħabba. U l-ħolma kienet murek it-tieni waħda xejn ma kienet ħelwa. Mela qed narani ġo xarabank ġo bass u qed nara fin-nistana, kont naf li huma n-nies tal-Knisja. U l-mulej permetta li f'din il-ħolma l-nies tal-Knisja mxew law u jien għattilhom issa niġi u mxejt in-naħa l-oħra. Sewwa li jiena ħassejt fl-ispiritu tiegħi li qed nirrappreżenta dawk illi ma jibqgħux fix-xirka mal-mulej, telqu l-merħla. U kont qed indur, beda jidlam u kien hemm mara u għattila sorry għattila jiena u fejn qiegħda. Għattila fejn qiegħda. Dina wara li kont għadni ferħana sentejn, qed narani fil-Knisja, qed narani ferħana, qed narani ġen fejn qiegħda. Għalt li din hija l-art tal-divorsi. Tila divorsi xi ġifieri? Dawk li qataw il-patt u x-xirka mal-mulej. Mhux neċessarjament qed nitkellem fuq min hu divorced, biex ma tifmunix ħażin, għax il-mulej jħobb is-separati u jħobb id-divorce biex ma niftihamx ħażin. Ekku, il-mulej jħobbhom id-divorzjati, però id-divorzju ma jħobbux, imma mhux fuq id-divorz per se, imma l-mulej beda juri permezz ta' din il-ħolma illi meta aħna nitilqu mill-Knisja u mbagħad immorru għad-dinja, il-mulej joħodha tant personali għax meta inti taqta' dak il-patt daqs li kieku inti qtajt il-patt ta' żwieġ. Għax aħna meta aċċettajna l-mulej Ġesu bħala Alla Sidna, għadnilu little death do us part. Ħanibqgħu miegħu, ħanibqgħu nagħmlu l-ministeru u nżommu dan il-patt. Imma nies li qataw ix-xirka, jiena rajt ħafna nies li ntaqgħu ma' wieħed jew intaqgħu ma' waħda, għaddiju l-Knisja, qegħdin jgħixu flimkien, għal xejn tgħidilhom li hu dnub, għal xejn tgħidilhom biex ma jagħmlux dal-affarijiet. L-ewwel għawx li jiġi fi żwieġ daqshekk, itlaq, sib ieħor, sib oħra, għaddiju il-kelma talla, jew kellaw min jiġi hawnhekk sempliċiment biex isib waħda, jew jsib wieħed u ma jiġux verament hawnhekk għall-mulej, imma l-mument li jsibu wieħed jitilqu, fejn qed tirrifletti l-qalb. U waqt li kont qiegħda f'dan l-iskurità, ommi ma hawnhekk xaw kemm hu kraħ dal-post. U bdejt nara il-dawl jitbaxxa u jitbaxxa u jitbaxxa. U waqt li kien qiegħed jitbaxxa ġejt fid-dlam ċappa. U għans li ġejt f'dik id-dlam ċappa nara ħafna nies madwari, però qasbis nista' narahom. Għax idek qasbis tkun tista' tara. U naf li kien hemm xi raġel ma nafx min hu. U ħassejtu għax qastajt nara, għatlu ejni, ħansiba triq lura, ejni. U nqum. Għatlu mulej, daw x'kienu dal-ħolm. U l-mulej urini ċar. Urini ċar. Kemm jieħu bis-serjetà lil dawk in-nies lilna l-Kristjani li bdejna tajjeb u sfortunatament qatajna l-patt. Għadna niġu l-Knisja, dawk in-nies li jsibu soluzzjonijiet għalihom infushom jekk hemm għawġ huma jaraw kif jagħmlu biex iġorru dik il-problema. Jekk għandek problema fi żwieġ, issepara, itlaq, mur, jiena mhux qed nitkellem f'każi l-aħwa li jkun hemm serjetà, għax hemm każi li ma tistax tissopporti u vera vabbużi, imma mhux naqbdew insibu soluzzjonijiet hekk kif jidrilna aħna. Għax il-mulej qed jurina ċar il-konsegwenzi ta' emilna minn din id-dinja. U l-mulej jurini ċar b'ħolma wara l-oħra. Li l-moment li aħna nibqgħu nagħmlu dmirna fil-Knisja, il-moment li aħna nibqgħu nżommu dan il-ministeru li l-mulej bdielna, sal-aħħar ir-rebħa hija l-ferħ fil-mulej.
u l-libisna, il-bis kbir, il-bis sabiħ, mentri minnaħa l-oħra l-aħwa tiegħi. Ejja noqogħdu attenti għax bdejt ikolli revelazzjoni l-ikbar interpretu tal-ħolma tiegħi stess. Beda jkolli revelazzjoni ta' kemm joħodhom bis-serjetà l-mulej meta ma jkunx veru l-ewwel imħabba tagħna. Forsi l-ewwel imħabba tagħna tkun raġel, jew mara, jew karozza, jew ħobbi tagħna, jew id-dar, kemm joħodhom bis-serjetà u kemm il-mulej mhux għax irid jiġġudika, kemm nispiċċaw aħna stess niġġudikaw lilna nfusna għax inkunu tajna l-patt li npoġġu l-idolatrija tagħna f'affarijiet materjali, affarijiet tal-ġisem li l-mulej assolutament ma jridhomx. U għalhekk qed jgħidilna l-mulej Ġesu biex aħna ninvestu fis-saltna, biex aħna ninvestu fl-ispiritu, biex ma ninvestux fil-ġisem, biex ma ninvestux f'dak li aħna personali nixtiequ, għax dawk l-affarijiet tal-ġisem huma temporani jgħidilna l-mulej, il-kelma Alla tajt imma l-affarijiet tal-ispiritu, affarijiet tal-saltna huma għal dejjem. U ħafna huma dawk il-Kristjani li jemnu li huma Kristjani u bħal dik il-mara fil-film tal-Encounter li tgħallem l-iskola tat-tfal. Ġesu kien qal anke f'dan il-film rappreżentattiv, int m'intix Kristjana, għax qed tagħmilha ta' Kristjana qiegħda tmur il-Knisja u qed taġixxi b'nuqqas ta' mħabba. Veru qed inħobbu lil xulxin bħal aħwa, bħal ma ħabna hu. Jew qed ngħidu fuq xulxin jew għandna l-anżita u r-rabjati għal xulxin. Vera qed nirrispettawhom lil pastors tagħna. Insertajtina pastor, mhux għax hawnjiena, jew id-deacons qegħdin nirrispettawhom kif qal il-pastor llum stess beda jitkellem diġà l-mulej mamma mija mingħajr ma kien jaf eżatt x'ħanajt. Sewwa, veru qed nirrispettawhom il ta' fuqna fil-Knisja u nurhom dak l-onur. Veru qed inkunu Kristjani reali jew inkella l-mulej li jara kollox qed jara li niġu l-Knisja għal min jiġi xew minn telaq sewwa u mbagħad minn wara dar kulħadd nagħmlu li jridu. Il-mulej qiegħed jurina ċar, illum xirid. Il-mulej qed jurina li jridna nindmu. Il-mulej qed jgħidilna li jara kollox. Jaf is-sagrifiċċju tagħna. U uħud minna li jmorru jevanġelizzaw fit-toroq ma jistħux mill-mulej. Hawnhekk indumu sija twal naħdmu fil-Klisja letterali u anke biex ngħinu l-ħaddieħor kollox qed jara. Però għalkemm dawk l-affarijiet japprezzhom, il-mulej jgħidilna mhux l-opri jrid, għax l-opri ma nsalvawx, imma jrid qalbna. U għalhekk ngħidilkom illum li nafu u smajna li l-mulej huwa l-ankra tagħna. Ejja npoġġu dawn il-punti żgħar, suppost kien ħsieb da li kelli, li rrid li l-irġiel ukoll jisimgħuhom mhux nisa biss. Ejja npoġġu dawn il-punti fil-ħajja tagħna. Ejja nafdaw il-mulej blindly bħalma dak il-pilot jafda fl-istrumenti tiegħu. Ejja narfu li Alla tagħna huwa dak il-missier twajjeb li jgħinna f'kull sitwazzjoni u mhux se ħallina waħedna. Ejja narfu li l-kelma tiegħu hija iva amen. Jiġifieri li qed jgħidilna li hu jagħtina l-għajnuna sopranaturali fil-mumenti tal-awġ tagħna u l-għajnuna sopranaturali tagħmel toroq fil-baħar. Ejja nemnu u narfu minnu dak li jerfanna t-tabija tagħna. Anke jekk aħna bħal dak iż-żgħir ngħidu kemm mut ila di ma niflaħiex iżjed, il-mulej jaf il-limiti tagħna u jagħtina l-għajnuna u jerfa'hom naħna. Ma nibqgħux iżjed Kristjani ta' nisem. Ejja ma nibqgħux iżjed Kristjani li nerfgħu t-tabija tagħna u ma nafdawx il-mulej għax dak fih nnifsu huwa dnub serju li l-mulej qed jara li mill-fom qed ngħidu mod u mill-aġir qed ngħidu ieħor. Fejn irridu l-identità tagħna tkun? Kelli żewġ ħelmiet wara xulxin, waħda fil-ġenna u l-oħra fl-infern. Fejn irridu l-eternità tagħna tkun? Waħda jew l-oħra. Il-konsegwenzi nibdew narawhom minn din id-dinja. Le tivvendikawx meta xi ħadd jagħmlilkom azzjoni. Il-mulej jgħidilna ħobbu lill-edewa tagħkom mhux inħobbu biss il-laħwa u jekk nagħmlu verament dak li qed jgħidilna il-mulej ħanarawh. Imma jekk aħna ngħidu li aħna Kristjani u nagħmililu u nibqa' no, mhux ta' bxejjem dik l-iskrittura li tgħidilna ma nafkomx. Kif jista' jkun ma tafniex missier aħna servejna fil-Knisja konna mmorru kull nhar ta' Sebt, kull nhar ta' Ħadd, aħseb wara dawk li telqu mix-xirka. B'ribellioni jew inkella telqu l-mulej totali, mhux li telqu mix-xirka biss għax hawn min telaq u forsi kompla xorta jagħmel ix-xogħol tiegħu tal-mulej ma oħrajn li telqu totalment
qataw qalbhom minn Alla u jgħidulek le xkontili nitlob u meta ma rajtx il-fejqan jew ma rajtx dik il-weda jew ma rajtx dik id-daqshekk. Imsiken, għax ma jafux fejn jispiċċaw li huma stess bemilhom stess qataw ix-xirka tagħhom malla u kisru il-patt. Li kisru il-patt. Il-mulej ridna nsolvu l-problemi tagħna bi gwida tal-Ispirtu tal-Alla. Le, ma jridniex iktar inkomplu nsolvu l-problemi tagħna billi nagħmlu xi ħaġa li naħsbu li tajba u ma tkun ta' ġita lilna xejn, anzi tkun ta' distruzzjoni. Imma l-mulet jgħidilna ħalli lili nmexxi. Inti mxi warajja. Għattilkom ftit ilu għal uħut minnkom li kontu hawnhekk il-Knisja il-ħadd, mhux kulħadd sema' ħadi. Waħda mill-ħdud ta' xi żewġ ħdud ilu kien hemm ibni żgħir kien ilu ħafna jixtieq jisma' l-mulej u sema' l-mulej jgħidlu follow me, imxi warajja. U f'dak l-istess jum jiena kont għadni fis-sodda nifraħ għajnejja u raġa' ħadem bis-sopranatural nara l-mulej Ġesu libes l-abjad u qed iħares lura biex ikun ċert li jien qed nimxi warajh. Imxi warajja. Fl-istess rum li ibni qed jisma' dan jien rajtu qalli imxi warajja. U dak li qallili jien il-lider flimkien ma' żewġi u jiena l-pastor qed jgħid lilna kollha imxi warajja mhux wara x-xewqat tiegħek, imxi warajja mhux fuq dak li trid int. Ma nibqgħux iżjed Kristjani tal-isem u ma nafux il-Kristu bħal mamlet dik il-mara tal-film qed tgħid li Kristjana u l-mument li qiegħed quddiem għal tarfu, anzi ħebbet għalih. X'inti tajt tiġġudikani li jien m'iniex Kristjana, inti ma tafnix, ma tafx min jien, mhux hekk jagħmlu n-nies. Qed tiġġudikani. Aħjar niġu ġudikati mill-leaders tagħna f'din id-dinja b'warning bħalma konna warnjati jiena u intom fil-ħolm milli nkunu Alla ħarsqat tiġġudikati minn Alla l-eternità mingħajr indiema. U għalhekk qed ngħidilkom l-aħwa, illum huwa l-mument tal-indiema serja għax din il-messaġġ ma kienx minn għandi, il-messaġġ kien sopranaturali mingħand il-mulej għalina bħala Knisja. Mhux qed ngħid kulħadd għax hawn forsi wħud illi mhux qed jagħmlu hekk, imma bħalma tkellem il-mulej fil-knejjes ta' Efesu, ta' Tjatira, ta' Sardi, il-mulej għadu ħaj, bħalma kien dak iż-żmien għadu llum. U jien qiegħda bil-qaddejja tiegħu for a purpose, mela hekk il-mulej jarana li tlifna l-ewwel imħabba x'drajna forsi l-pastor kif jitkellem u mhux dejjem xorta u dejjem l-istess. No, x'ġifieri xorta. Mela l-kelma tal-Alla hija dejjem xorta u dejjem l-istess. Il-mulej tagħna huwa l-mulej innovattiv. Nkunu sorpriżi kultant il-pastor jipprepara messaġġ jew aħna nippreparaw messaġġ niġu fuq il-pulptu u nsibu li biss jista' jipretka għax l-Ispirtu tal-Alla tant jieħu over li nispiċċaw il-Knisja kollha bil-preżenza tal-mulej u fejqan u ħelsien. Ma tistax kieku inti kollok bżonn dak il-ħelsien u l-fejqan u tajt f'dik il-ġurnata partikolari ftit ilu kellna dik l-esperjenza għasibrit kal-pastor kien hemm preżenza fenomenali. Kieku inti lek ħafna tistenna l-fejqan tiegħek. Pereżempju, imma sjgħid dikinhar il-Knisja tajtu le issa nisimgħu fuq il-YouTube u issa naraħ fuq Facebook, ara xi tkun tlift. Għalhekk inti tkun tlift il-preżenza tal-Alla mhux ċajta ta'. Tkun tlift il-barka li l-mulej irid itik f'dik il-ġurnata. Imma jkun iridek tobdi. Li wieħed jiġi l-Knisja tnappella anke dawk in-nies li qegħdin jismawni u kienu xi darba parti minnha, ejjew il-Knisja. Ejjew il-Knisja għax il-Knisja li mulej ħawilkom hemm il-kelma tal-Alla preċiża li inti għandek bżonn tisma' ħalli tikber, ħalli timmatura fuq il-mulej, ħalli ma titlifx il-wedid u Alla ħares qatt ma titlifx is-salvazzjoni għax kif qed ngħidu li inti taqta' x-xirka u li inti taqta' verament mill-Knisja tiegħek kif rajt f'dik il-ħolma kienu l-grupp kollha tal-Knisja rafta mujnat ħaner saqlem il-mulej permettija biex jina nara xem on the other side. Mem xejn li f'dlamu terruru biża. Sewwa, u x'differenza mill-ewwel ħolma nifraħu u nduru naqat mal-mulej. Il-mamma mija, żewġ estremi. U dil-ħajja jaqsira. Għalhekk għattilkom ftit ilu l-aħwa, ejja niftakru, niftehmu u naraw li waħda mill-ankri mentali li għandu jkollna f'moħħna ġifieri ħsieb li għandu jkollna f'moħħna li din il-ħajja hija proċess bi skop. Qed tifhmuha issa kif qed tingħaqad il-biċċa? Proċess bi skop
Għaliex kull ħaġa li tiġi kontrina meta aħna nżommu mal-mulej u mal-ankra u jaqbes għalina u juża għal favur tagħna, hekk tgħidilna l-Iskrittura. Allora għalfejn nibqgħu sejrinek, għalfejn naqta' qalbna. U għalhekk qed ngħidilkom illum naħseb wasal iż-żmien li verament nindmu. U l-aħħar ħaġa li nixtieq ngħid di xi ħaġa ħelwa, esperjenza ħelwa li ġratli. Għax il-verità ngħidilkom il-mument li jiena ndimt għalija nnifsi ta' knisja wkoll imma jiena intom tidu tagħmlu l-indiem għalikom infuskom. Il-mulej tani fl-ispirtu tiegħi kanzunetta ħelwa li kont nafa fi żmien l-antik, imma kienet kanzunetta tad-dinja ta' jiena li hija mhijiex Kristjana, u bdejt ngħid il-pastor, bdejt ngħidu daw x'affarijiet huma. Il-ħin wara l-indimt, u bkejt mal-mulej, u għatlu jaħfirli li ma bqajtx forsi b'dak l-istess żelu li kelli fil-bidu alla volja l-opri għadni nagħmilhom. U li nixtieq li ovvjament il-mulej jixtieq li l-ewwel nindem jien biex imbagħad il-Knisja tkun tista' tindem. Bedajtini, diska vera ħelwa. U kien sabiħa, ton tagħha wa sabiħ, il-mużika hija sabiħa ma tad-dinja. U l-pastor għatlu kif il-mulej għatlu jista' jinqeda anka b'mużika tad-dinja biex jagħtina messaġġ. U l-pastor qal il-mulej jinqeda b'kollox. U illum ngħidlekkom id-dritt, mort ħanfittex il-klim tagħha ma kontx naf il-klim li x'inhuma, kont naf li l-mużika sabiħa ġieli smajta, imma il-klim tagħha ma kontx naf x'inhuma. U kont qed nemmen fl-ispirtu tiegħi għax qed nismaħħa din mużika kontinwa, din diska kontinwa u kont qed nemmen li l-mulej qed ikellimni permezz tagħha. Il-mulej qed ikellimni permezz tagħha u tinsewx ma nafx tajt il-klim tad-diska. U llum mort biex infittex il-klim tad-diska waqt li ndimt u waqt li bkejt u għatlu il-raġel għatlu kemm ħaj il-mulej. Did-diska jisimha She is my baby, għaliex aħna li verament tiegħu li nindmu ovvjament biex nkunu tiegħu u jarana bħala wliedu. U did-diska jisimha She is my baby, ma bsarx li l-lyrics tagħha huma Kristjani għax jien minn għalija li tad-dinja. U did-diska tajtek, vera diska sabiħ anke l-mużika tagħha. Wara l-indiema, wara l-biki, another sun as the day is leaving, will set in my soul when I'm alone, for those who hope and keep on believing. One love, li huwa Alla, Kristu, is calling for everyone. Mamma mia tlumulej. Hawnhekk qed turini u qed tgħidli li għal dawk li jittamaw fik u għal dawk li jemnu ma kontx naf li lyrics Kristjani. Li mħabba tiegħek għax hu ismuha mħabba is calling for everyone. Għatlu mela mhux li biset tajt, lil kulħadd. Għalhekk illum fl-ispirtu tiegħi waqt li qed nipprepara l-women's meeting qalli taħseb li dak il-messaġġ tajtulek għan-nisa biss. Jiena dak il-messaġġ tajtulek għall-irġiel ukoll. Għall-kollha for everyone, mhux wieħed nieqes u tkompli d-diska tajt. And I believe again in every promise wara l-indiema. And I believe again in every promise meta l-kelma hawnhekk għaltinna biex nibqgħu inżommu li aħna nemnu fil-wedid. Faith, għajt iċċassata jien minn għalija tad-dinja, is returning għaliex wara l-indiema tarġa' tqanqal il-vidi, she is my baby. U il-pastor bdejt ngħidlu qed inħossa did-diska li l-mulej qed ikantaħħa lili personali. Għax il-mulej tant iħobbna li bħalma kif għattilkom dak il-baby taqbdu terfaw, il-mulej jifraħ meta jara ovvjament l-indiema u meta jarana li qed nobdu lilu li jaqbadna u jgħid tara di il-baby tiegħi bħal meta xi ħadd ikollu baby u jibda jurih lil kulħadd u għatlu lill-pastor għatlu mela sewwa ħassejt fl-ispirtu tiegħi li l-mulej jiqqed anke b'did-diska biex jagħtini messaġġ li tkompli tajt. And I can live again for all tomorrows. Għaliex? Għax fi Kristu hemm il-ħajja u for all tomorrows għaliex il-futur ikun fil-ħajja. Tifhmuha? Jiena fimt almenu. Faith is returning, il-fidi qed terġa' tiġi wara l-indiema bħalma ġrat lili. Naf żgur li l-mulej ħajkanta lilkom din il-kanzunetta u jgħidli they are my babies wara l-indiema. When day is fading, meta l-ġurnata tibda titbil, I will remain, il-mulej jgħidilna, jiena ħanibqa' hemmhekk to love you better and you lose your fears
biex inħobbkom iżjed u intom titilfu kull sens ta' biża għax ħafna drabi hija l-biża tagħna li żommna milli niggranfaw mal-mulej għax nibżaw li waħedna li nibqgħu waħedna jew nibżaw li mhux se jkollna flus jew mhux se jkollna dar jew mhux se jkollna ħaġa jew oħra. Għalhekk il-biżat kollha jmorru għax il-mulej ma tanix spiritu ta' biża, ma tana spiritu ta' sound mind. Born on this morning, aħna born again, soft as the rain, and roses are falling through your tears. Il-mulej permess ta' diska tijajt. Illi waqt li nkunu qegħdin nibku, kontet nibki ħafna mal-mulej għall-indima, roses, minu rose of Sharon? Minu il-warda ta' Sharon? Li huwa Kristu nnifsu. Il-mulej jinżel mad-dmuħ tagħna mamma mija di kemmi sopranatural. U ngħid l-aħħar biċċa, goodbye to misery, tajt id-diska meta niggranfaw mal-ankra ngħidu bye bye għal miżerja, and empty hours għax naħlu l-ħin tagħna meta ma jkunux mal-ankra. Fate is returning, she's my baby, and I can live again because fate is returning and she's again my baby. Għalhekk ejja nagħmlu l-indima u nirringrazzjaw l-Alla għal din il-kelma. U grazzi Mulej Ġesu tal-li inti użajtni, Mulej Ġesu għal-glorja tiegħek. Nixtieq nirringrazzjak ta' din l-għaqda Mulej Ġesu u anke li qed bħalissa qed jisimgħu din il-kelma fejn aħna nistgħu nindmu Mulej Ġesu u nagħmlu dak kollu li inti tgħidilna li għandna nagħmlu. L-aħwejja nqumu bil-wifqa u nindmu verament minn qiegħed ta' qalbna u naf fiċ-ċert li l-mulej se jaħdem b'sopra natural fil-ħajja tagħkom kif ħadem fil-ħajja tiegħi meta nindmu verament milli aħna ma żammejniex l-ewwel imħabba. Dan huwa l-messaġġ tal-mulej mhux il-messaġġ tiegħi u nkomplu nagħmlu l-ħidmiet tagħna u l-opri tagħna fil-Knisja mingħajr ma nitbedu mill-post li l-mulej iridna nkunu. Għalhekk ejja nitolbu flimkien ngħidulu grazzi mulej. Għajtu ħanisimgħu tal-grazzja li tajtni għax hija biżżejjed biex nagħmel dak li huwa impossibbli li nagħmel. Mulej Ġesu, nitolbok lajnuna biex minn issa l-qudiem inkun nista' nafdak kompletament fil-maltemp ta' ħajti. Tini lajnuna ħalli nkun nista' niftakar li l-ebda tiġrib ma jista' jilħaqni li ma niflaħx għalih permezz ta' Alla li jgħinni. Grazzi mulej li inti tgħinni biex niftakar li inkapaċi u niflaħ għal dak kollu li jiġi f'qudiemi, għal dak kollu li jiġi fuqi, bis-saħħa tal-ankra li intint Mulej Ġesu. Grazzi mulej li fil-awċ inti t-tini lajnuna u l-grazzja biex niftakar li inti Alla li taħdem b'mod sopranaturali fil-ħajja tiegħi fejn ma niflaħx jiena. U grazzi Ġesu li inti tfakkarni li teħlisni mit-tiġrib u ddawwar kollox għal ġid tiegħi. Skont it-tieni Pietru 2:9 u Rumani 8:88. U nindmu Mulej Ġesu l-aħħar u mhux lanqas meta aħna tlifna. Għajdu għaj, l-iktar importanti, nindmu Mulej Ġesu meta aħna tlifna l-ewwel imħabba minn għalina li inti l-ewwel, però meta inti tfittex fil-qiegħ net ta' qalbna tara li hemm affarijiet oħra li aħna qed infittxu u mhux lilek l-ewwel. Aħfrinna Mulej ta' kemm il-darba ma qattajniex ħin Mulej Ġesu miegħek ħalli nkunu nistgħu infittxu l-wiċċek u tkellimna b'mod intimu. U tina l-grazzja biex minn issa l-qoddim Mulej Ġesu nkunu nistgħu with turn back time, nkunu nistgħu nbidlu l-wejs tagħna u npoġġu lilek l-ewwel qabel ix-xewqat ta' ħajjitna, qabel il-jien, qabel ġismi u qabel dak kollu li joġob lili. Għal dan nixtieq nitolbok f'isem Ġesu Kristu u nirringrazzjak tal-li inti ħfirtli għax il-kelma tiegħek tajt f'Majka din tajjeli wkoll b'mod sopranaturali sibta f'idejja dil-Iskrittura li wara l-indiema il-mulej id-nubit tagħna ma jiftakarhomx aktar u jitfaħħom fil-qiegħ net tal-oċean. Jekk tfittxu f'Majka hekk jgħidilna. Għalhekk nirringrazzjaw il-Mulej Ġesu li verament poġġinna d-nubiet tagħna, speċjalment li aħna l-ewwel imħabba ma poġġejniex fuqu, Mulej Ġesu fil-qiegħ net tal-oċean u tagħna l-premju tas-salvazzjoni u nirringrazzjaw qasanna fhom biex nirringrazzjaw. U li nixtieq qabel ma titilqu għax nemmen li d-diska hija verament anointed l-aħwa għamlu li d-diska li għattilkom, nixtieq li qabel ma titilqu anke min nixtieq joħroġ għat-talb għal xi tokka tal-Ispirtu
l-Ispirtu talla, nisimgħu din id-diska li ħassejta li hija vera anointed. Nara li l-Ispirtu talla jaħdem anka permezz tagħha għax il-mulej jgħix fit-tifħir tal-poplu tiegħu. U ħanaraw kif meta nfaħru l-mulej x'jaħdem u x'jagħmel il-mulej. Min irid joħroġ, min irid jibqa' fejnu, jista' tibqa' fejnu, irrid il xi ħadd illi jkun jista' jniżżel l-iskrin u in the meantime qabel ma nagħlaq kunu żguri li il-mulej Ġesu u Alla sidkom billi titolbu u tajdulu mulej Ġesu, jiena llum smajt il-kelma tiegħek, mulej Ġesu jiena niddeċiedi li npoġġik veru s-sit ta' ħajti, niddeċiedi mulej Ġesu li niċħat ix-xitan, niddeċiedi wkoll li naħfer il daw kollha li weġġawni u niddeċiedi li npoġġik is-sit tiegħi f'kollox u s-Salvatur tiegħi. Jekk inti għaddik it-talba llum l-ewwel darba minn qalbek inti mwieled minn ġdid u d-nubit kollha tiegħek huma mitfuha fil-qiegħ tal-oċean. Ejjew il-Knisja, ejjew f'River of Love ħadd isimgħu il-kelma talla, tidbirku, tissaħħu u timmaturaw fil-mulej. Ciao ciao.